Responsabilità tal-entitajiet tal-Istat. Hekk tajt il-konklużjoni tal-inkjesta pubblika fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia iżda f'intervista fuq l-istazzjon tar-Radju Laburista Robert Abela der biċ-ċar li injora din il-parti konklusiva tar-rapport. Huwa r-rapport tal-inkjesta nifsu li isemmi b'mod tajjeb il-ħidma tal-istituzzjonijiet, isemmi wkoll il-passi pożittivi li kien hemm u ċertu riżultati wkoll. Robert Abela uża l-intervista tal-ħadd biex jipprova iqarra jew inessi dak li verament ħareġ mill-inkjesta. Fil-fatt, il-konklużjoni tajt li l-Istat għandu jerfa' r-responsabilità għall-assassinju għaliex krea atmosfera ta' impunità ġenerata mill-ogħla livelli fil-qalba tal-amministrazzjoni f'Kastilja u bħal qarnita infirxet tal-entitajiet oħra bħal istituzzjonijiet regolatorji u l-pulizija li wassal għal kollass tas-saltna ta' dritt. Totalment il-kontra ta' dak li qal il-Prim Ministru fuq One Radio. Huwa r-rapport tal-inkjesta nifsu li isemmi b'mod tajjeb il-ħidma tal-istituzzjonijiet. Però dan ma kienx l-uniku kumment ta' Robert Abela dwar il-konklużjonijiet tal-inkjesta pubblika għaliex hu saħaq ukoll il-Gvern għandu l-prijoritajiet tiegħu tajbin. Dan il-Gvern għandu il-prijoritajiet tajbin. Però il-konklużjoni tal-inkjesta tajt li l-Istat u l-entitajiet li komponewh ma arafx kif kellu jara fir-riskju reali u immedjat, inkluż għall-aġir kriminali ta' terzi għal ħajja ta' Daphne Caruana Galizia u naqas milli jieħu miżuri fih dan il-firxa tas-setat tiegħu li b'ġudizzju raġonevoli kien mistenni minnu li jieħu biex jevita dak ir-riskju. Jafu li dan il-Gvern għandu il-prijoritajiet tajbin. Intant, matul din l-intervista, il-Prim Ministru saħaq li se jirranġa dak li sar ħażin jew li se jbiddel fejn seta sar aħjar. Irridu nirranġaw dak li sar ħażin jew nibdlu dak li seta sar aħjar. Però fl-ebda ħin baqa' maċċaħat lil Joseph Muscat li dwaru r-rapport tal-inkjesta jitkellem fit-tul. Lanqas ma qalx responsabilità se tintrefa' mill-Gvern tiegħu jew mill-ħafna membri tal-Kabinett li kienu parti mill-Gvern meta seħħ l-assassinju u għadhom fit-tmexxija tal-pajjiż sal-lum.